Mohamed Ali Shakshouk, Eġizzjan ta' 34 sena, wieġeb mhux ħati u baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli li jgħin numru ta' persuni biex jiddaħħlu Malta legalment. Il-każ seħħ fid-dsatax ta' frar li għadda meta l-Pulizija ġiet infurmata li fl-inħawi ta' iż-Żurrieq u Għar Lapsi kien hemm grupp ta' 8 irġiel x'aktarx immigranti. Mill-investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija tat-Taqsima tal-Immigrazzjoni, irriżulta li l-immigranti ddaħlu f'pajjiżna fuq speedboat mill-Libja li nstabet abbandonata xi jiem wara. Min aktar stħarriġ irriżulta li l-Eġizzjan saq l-ispeedboat u kien fost 8 irġiel li ġew arrestati dakinhar. Raġel waqqa proċeduri relatati ma' vjolenza domestika kontra martu wara li ħafrilha minkejja li kienu stess li jagħmel ir-rapport lill-Pulizija. Il-mara ttellet il-qorti f'Marzu li għadda mixlija b'akkużi ta' vjolenza psikoloġika li tagħtu fastidju li jedditu u li kkawżat ħsara fuq il-proprjetà tiegħu. Meta l-każ ġie biex jinstema' quddiem il-Maġistrat Monika Vella, ir-raġel informa lill-qorti biex jitwaqqa' u għaldaqstant il-proċeduri kontra l-mara waqfu.